Min ekonomija b'saħħit għandu jgawdi l-poplu kollu, fuq id-dimnet minnu biżel u min irid jaħdem. Fl-istess ħin dawk li għandhom bżonn l-appoġġ hemm bżonn li jsibuh. Għalhekk matul 3 snin ta' Gvern Laburista, il-benefiċċji soċjali kienu fuq net tal-aġenda. Gvern immexxi minn Joseph Muscat ġielet kontra min jabbuża minnhom u għalhekk minħalla 16 franka miljuni ta' euro fis-sena li kienu qed jingħataw lil nies li fil-verità ma kinux intitolati. Fl-istess ħin il-Gvern ħaddam politika fejn il-flus ikunu investiti għal min għandu bżonn. Fuq id-dimnet żied il-pensjonijiet għall-ewwel darba f'25 sena, iżda kien hemm biżibilju ta' inizjattivi oħra. Ngħidu aħna permezz ta' Deficiency Contribution Bonus tħallsu aktar minn 11,000 persuna b'ammont li kważi miss il-1,800,000. Din kienet miżura mirata lejn persuni li għalkemm ħallsu xi bolol matul ħajjithom xorta ma jeħdux il-pensjoni. Miżura oħra li gawda minna l-poplu hija sistema ta' tapering tal-benefiċċju. Min isib xogħol u jkun ilu ma jaħdem għal sentejn mill-aħħar 3 snin, l-ewwel sena jibqa' jieħu 65% tal-benefiċċji, it-tieni sena jieħu 45% tal-benefiċċji u fit-tielet sena jieħu 25% tal-benefiċċji ukoll. Ingħatat ukoll għotja għal tfal minn familji f'riskju ta' faqar, sakemm dawn jintbagħtu l-iskola u jagħmlu testijiet mediċi. Filwaqt li tħallas ukoll l-in-work benefit għal familji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu. Għal ġenituri singoli l-benefiċċju huwa ta' massimu ta' 1,200 euro għal kull wild, huma eliġibbli dawk li għandhom dħul bejn is-6,600 euro u l-15,000 euro fis-sena. Għal koppji fejn żewġ persuni kienu qed jaħdmu u d-dħul tagħhom ikun bejn 10,000 u 20,000 euro, il-benefiċċju huwa ta' massimu ta' 1,000 euro għal kull wild. Dan kollu wassal biex naqas ukoll in-numru ta' nies li huma f'riskju ta' faqar, xi ħaġa li għall-ewwel darba f'10 snin kienet ikkonfermata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea.